F'din il-qudiesa edna grazzi mill-qalb lill-Alla, lilu tifħir u glorja. Nixtieq nirringrazzja wkoll lilek Aziz Arċisqof ta' Malta ta' din l-ordinazzjoni u tal-Ministeru tiegħek ta' Raj b'tant erf u qalb kbira. Jiena awżiljarju tiegħek nitlob li dejjem issiffina fija għajnuna kbira. Nirringrazzja lilkom Aziz Arċisqof Emeritu Paw Cremona u s-Sof Mario Grek, sfijiet koordinanti, u lill-Isqof Pawlu Darmanin li fikom dejjem rajt xhieda sabiħa li għamlet li ġid. Irrid insemmi wkoll lill-Arċisqof Giuseppe Merċiqa li għadda l-ħajja ta' dejjem li leħin grat u niftakru b'tant għoża. Ringrazzjo lei, caro Arcivescovo Alessandro Del Rico, Nunzio Apostolico a Malta, per la sua partecipazione oggi e per il suo ministero qui a Malta. E tramite lei un ringraziamento speciale a Papa Francesco, nostro amatissimo Santo Padre. Grazie alle autorità civili, apprezza il-preżenza tagħkom. Grazie ħafna lill familja sabiħa tiegħi li tanti għażiża għalija flimkien mal-qraba kollha. Niftakar il-lummu speċjali fil-mamma u l-papa li tawni tantozza mħabba u nemmen li l-lum ukoll li qegħdin fil-ħajja ta' dejjem huma ta' għajnuna kbira għalija u ta' sosten. Grazzi lis-saċerdoti kollha li qegħdin hawn oħrajn li ma setgħux jiġu minħabba impenji pastorali lejla. Nċevejt għajnuna kbira minn ħafna saċerdoti u xtaqt illum insemmi wieħed biss li ftit tal-ġimgħat ilu il-mulej sejjaħlu għal-għandu Fader Arter Vella li leħjien tant grat għal snin twal li għamel direttur spirituali tiegħi. Grazzi lilkom il-kol ħbieb tiegħi kull wieħed u waħda minnkom. Ngħid grazzi partikolari wkoll komunitajiet parrokjali ta' Birkirkara San Giuseppe Ħaddiem u ta' Marija Annunzjata ħal-Balzan. Grazzi kbira għal dawk li ħadmu bis-sħiħ għal din iċ-ċelebrazzjoni, napprezza ħafna l-għajnuna tagħkom. Il-messaġġ qasir ħafna li rid nagħti llum u miġbur fil-motto li għażilt nożżu l-ħajja bl-imħabba. Il-ħajja umana hija għażiża għax hija don ta' Alla mogħtija lilna biex inħarsuha u nipproteġuha. Għalhekk aħna nożżuha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha meta diġà ħajja umana sa tmiem naturali tagħha. Imma nożżuha wkoll f'kull waqt. U nożżu l-ħajja ta' kulħadd, anke ta' min qiegħed f'nofs ta' baħar jissilet biex jista' jgħix u ta' min qiegħed għaddej minn dbatija waħdu jew qata' qalbu mill-ħajja. U nożżu l-ħajja billi nsostruha bl-imħabba fil-ħajja ordinarji ta' kuljum, fi kliemna, fl-attenzjoni lejn xulxin, fil-qagħdi tagħna kif urina Kristu llum fl-Evanġelju. Id-din il-qalb miftuħ għal kulħadd u mimlija mħabba li tgħinna ngħidu kelma ta' ġid u jkollna attitudni ta' inkoraġġiment, ta' kompassjoni, ta' maħfra u fl-istess waqt naħdmu kontra dak kollu li joħloq il-firda u jġib il-mibeda jew weġġa. Nixtieq li jkun dan l-ispirtu ta' mħabba li jmexxini dejjem fil-missjoni tiegħi bħal isqof u jgħinni biex inkun għaddej b'ħafna ferħ u serenità sal-aħħar. It-talba tiegħi hija din mulej jagħmel li ma' qut miegħek kollox nagħmel għall-glorja tiegħek, bl-ispirtu tiegħek u għal-ġid tal-oħrajn kif għallimtna inti. Wara l-quddiesa intom il-koll mistednin bil-qalb għal refreshments hawnhekk f'Misraħ l-Arċisqof għax naħseb issa hemm bżonn ftit refreshments ukoll. U l-aħħar kelma nixtieq ngħidha kif jgħid Papa Franġisku għax tot ħafna tinsewx titolbu għalija. Grazzi ħafna.